Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley anke lil min inqabad f'żewġ każi skandalużi prova jħajjar jikkontesta għas-siġġu ta' David Stellini. Il-kulħadd irrappurtat li tant kien iddisprat jipprova jsib min jikkontesta kontra Kevin Kutajjar li Clyde Pooley anke lil Ryan Murcia kellem biex iħajru juri interess fis-siġġu l-ħalla battal David Stellini. Is-Sibt Murcia kien id-dar ċentrali u attenda l-laqgħa tal-Eżekuttiv isu xejn mhu xejn. Pooley avviċina lil Ryan Murcia anki jekk ftit tal jimilu kien żvelat li kopja teżi tad-dottorat u xhur ilu nstab li kien preżenta dokument imbabas bħala prova fil-qorti. Murcia ppreżenta provi mbabsa f'kawża kontra l-eks editur tal-Orizzont Joseph Caruana fi żmien li kien kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Murcia kien fittex lil Caruana wara artikli dwaru fuq l-Amministrar ta' Fondi Ewropej u finanzi oħrajn bħala uffiċjal f'żewġ xaqdiet mhux governattivi jew ċin. Il-qorti kienet qiset li 4 artikli bit-titli stilla tal-pjan f'taħwida dwar fondi tal-Unjoni Ewropea jirnexxielu josfor anki karità. Ryan Murcia kien jitlob personalment il-flus lil laqdiet u anki taħwid taħt investigazzjoni li Caruana kien responsabbli minnhom bl-ebda mod ma kienu mal-affamanti fil-konfront ta' Murcia. F'sentenza li kienet ingħatat kien intqal, il-qorti ma tistax tosserva li Murcia ppreżenta dokument imbabas u minnu nnifsu jiżvija kemm lill-qorti kif ukoll lil kull min jarah biex jagħti l-impressjoni li l-flejjes kienu għaddew qabel ma ġie allegat mill-artikolist li ma kinux ingħaddew, tennet il-qorti. Fl-aħħar ġimgħat is-sit Lavi Malta rrappurtat li l-Fakultà tal-Arti fih dan l-Università ta' Malta u l-Bord Dixxiplinarju tal-Università mmexxi mill-Profs Nicholas Vella sab li 75% tat-teżi tad-dottorat tal-eks kandidat fuq 13 distrett kienet ikkupjata. Dan l-istess bord saħansitra sab paġni sħaħ ikkupjati. B'riżultat ta' dan il-bord iddeċieda li Murcia li huwa wkoll lettur fih dan l-Università għandu jiġi mkeċċi minn student fih dan l-istess istituzzjoni u li għandu jitħalla jerġa' jidħol wara li għaddu 3 snin fuq approvazzjoni tas-Senat. It-teżi tad-dottorat tiegħu ġiet ukoll annullata. Murcia tneħħa wkoll mill-lista tal-letturi fih dan id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Barranin. Iżda dawn il-każi ma kinux biżżejjed għal Clyde Pooley biex neħħih minn fuq il-lista ta' dawk li kellem biex jippruvaw jieħdu s-siġġu parlamentari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.